F'ġimgħa waħda, il-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili iħabtu wiċċhom ma' qatt ta' inċidenti, ħafna minnhom marbuta ma' traffiku. Ma' TVM News, Tony Pisani, uffiċjali ewlieni fid-dipartiment, kellu messaġġ importanti għas-sewwieqa, dak li l-pariri li wieħed ma jixrobx u jsuq ma joġbis sa żmien il-festi, iżda għandu jberren f'moħħna s-sena kollha. Tkellem ukoll dwar l-ilbis taċ-ċinturin u qal li min jilbes is-seatbelt b'mod ħażin sabiex jevita milli jdoqlu l-alarm tal-karozza ikun qiegħed jitħaq bih innifsu u jistenna li qiegħed ħajtu fil-periklu. In-nies li ma jkunux jafu huwa li waqt li inti tkun għaddej fil-karozza bil-speed li tkun qed issuq, inti fil-karozza miexi bl-istess speed li miexi l-karozza. Allura malli jkun hemm dak l-inċident u karozza wafqet, inti ġol karozza għadok għaddej b'dak l-istess speed li tkun għaddej għal-karozza. Allura x-xogħol tas-seatbelt huwa li lilek iżommok milli inti toħroġ. Saħa li l-ilbis ta' seatbelt mhuwiex biss importanti li jintlibes fuq quddiem, iżda wkoll għal dawk li jirkbu fuq wara u l-aktar mit-tfal. Mela meta jkunu għadhom żgħar dawn ortuhom fil-car seat u jkunu restrained bis-seatbelt. Aktar ma jikbru Alla jbierek u mbagħad is-seatbelt ma naqpas niġu bżonnu. Is-Sur Pisani temm jgħid li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qiegħed ikompli jiġġedded bl-ingaġġ ta' aktar ħaddiema il-lan tagħhom huwa li jgħinu kemm jistgħu f'ċirkostanzi fejn l-intervent tagħhom jista' jfisser il-ħajja jew il-mewt tal-persuna.